Rapport tal-Bank Ċentrali ta' Malta juri li r-rata tal-qatt f'pajjiżna kienet f'livell ta' 3.2% f'Novembru li għadda, marġinalment ogħla minn dik irreġistrata f'Ottubru u minn dik tas-sena ta' qabel. L-istess rapport li għati ħarsa lejn il-qagħda ekonomika ta' pajjiżna juri li l-permessi maħruġa l-bini kummerċjali u dawk residenzjali żdiedu f'Novembru meta mqabbla mal-livelli tas-sena ilu. Għalkemm f'Diċembru kemm il-konvenju kif ukoll il-kuntratti ta' beħ naqsu għabbażi ta' sena u kienu f'livell inqas f'termini ta' xahar fuq xahar. Il-Bank Ċentrali ta' Malta jitkellem ukoll dwar il-problema kbira tal-għoli tal-ħajja. Ir-rapport juri li r-rata annwali tal-inflazzjoni bbażata fuq l-indiċi tal-prezzijiet kienet fil-livell ta' 7.3% f'Diċembru, marġinalment ogħla mis-7.2% reġistrata fix-xahar ta' qabel. Dan fil-waqt li l-inflazzjoni bbażata fuq l-indiċi tal-prezzijiet bl-imnut żdiedet ukoll għal 7.4% f'Diċembru minn 7.1% f'Novembru.